F'Malta fetaħ l-ewwel showroom tal-Amara li parti minnu jesponi modelli ta' kmamar ta' sodda fost l-oħrajn għall-lukandi. Permezz ta' investiment li għamlet Dino Fino fost l-oħrajn l-lukandiera f'pajjiżna għandhom għażla fis-suq lokali biex jirrinnovaw il-lukandi tagħhom. Is-sur Dino Fino spjegalna kif il-kumpanija li jmexxi waslet għal dan il-pass permezz ta' tkabbir ekonomiku li qed jesperjenza pajjiżna u għal mod kif l-industrija tat-turiżmu qed tiżviluppa f'direzzjoni pożittiva għall-aħħar. Għamilnija dan ovvjament minħabba l-ammont ta' hotels li il-pajjiż se jkollu f'daw il-5 snin li ġejjin, kemm hotels ġodda u kemm ukoll rinnovazzjoni ta' hotels li huma outdated, li huma antiki. Allura ħassejna ħdieġa li owner ta' hotel għandu l-opportunità wkoll biex jiġi ġewwa showroom u jara kamra mibnija skont kif tista' tkun fil-hotel li se jkollu. Preżenti għal dan il-ftuħ ta' dan ix-showroom kien hemm il-Prim Ministru Joseph Muscat li faħħar il-bżolija ta' din il-kumpanija li ilha miftuħa biss sentejn. Fil-fatt fi klima ekonomika pożittiva din il-kumpanija li bdiet topera b'4 ħaddiema illum diġà tqalla l-ħobża ta' kuljum lil 25 persuna. Is-sur Fino elenka l-għajnuniet lin-negozji nataw mill-Gvern u minn fondi Ewropej sabiex ikomplu jixprunaw l-investiment u l-innovazzjoni kummerċjali f'pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.